Abdullahi Ġimal Hassan ta' 32 sena mis-Somalja ġie kundannat 5 snin ħabs wara li nstab ħati fuq serq. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ġie akkużat bi 12 kap ta' akkuża, 10 akkużi minnhom huma fuq akkużi ta' serq li wettaq minn ħwienet u karozzi fil-Marsa u l-Ħamrun bejn it-18 ta' Marzu u 17 ta' Mejju ta' din is-sena. L-akkużat ġie arrestat mill-Pulizija bl-istess ħwejjeġ li nqabad jisraq bihom fuq il-filmati elevati minn kameras tas-sigurtà. L-ispetturi Wayne Camilleri u Matthew Garja qalu li huwa kkopera mal-Pulizija. Is-Somalu qal li m'għandux saqaf fuq rasu u seraq biex jixtri xi jiekol. Alan Brown ta' 45 sena mill-Pjetà inżamm arrestat wara li ġie akkużat b'attentat ta' ħruq f'dar fi Triq il-Wilġa Ħalluqa. Il-każ ġara fit-19 ta' Diċembru li għadda bejn it-3 u l-5 ta' filgħodu waqt li l-familja kienet qiegħda f'darha. Il-bib tad-dar ħannar b'danni ta' ftit anqas minn 250 euro. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello huwa wieġeb mhux ħati. Id-diviża talbet il-ħelsien mill-arrest għax l-akkużat jgħix ma' ommu li għandu iktar minn 70 sena u jrid jieħu ħsiebha. Iżda l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Mario Xiberras u Hubert Cherry oġġezzjonat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.